Merhaba kbar u żgħar għall-Chatterbox il-ħin sar. Nispera li intom sew, aħna lesti biex nibdew. Hey, hello tfal, kif intom illum? Dan il-video ħanejnukom titalmu kif tgħoddu san-numru 4. Għamlu l-numru 4 fuq subajkom iż-żar tagħkom issa ħanarakom. Bravi, noddu għom fl-imkien. Wieħed, tnejn, tlieta, erba. U l-kanzunetta li preparajna likom hija dwar il-kelb li għandu 4 saqajn. Wieħed, tnejn, tlieta, erba. U dwar il-kwadru. Hawn l-kwadru għandu 4 tiġnub. Wieħed, tnejn, tlieta, erba. U l-kwadru għandu wkoll 4 kantunieri. Noddu għom fl-imkien? Iva! Laqna. Wieħed, tnejn, tlieta, erba. Tajjeb tfal. Mela lesti biex tkantaw magħna? Iva! U tinsewx għoddu magħna san-numru 4. Il-kelb għandu 4 saqajn, 4 saqajn. 4 saqajn, il-kelb għandu 4 saqajn. Wieħed, tnejn, tlieta, erba. Il-kwadru għandu 4 tiġnub, 4 tiġnub, 4 tiġnub. Il-kwadru għandu 4 tiġnub. Wieħed, tnejn, tlieta, erba. Il-kwadru għandu 4 kantunieri, 4 kantunieri, 4 kantunieri. Il-kwadru għandu 4 kantunieri. Wieħed, tnejn, tlieta, erba. Bravi tfal! Qed tara kif titalmu ma noddu san-numru 4? Issa runa n-numru 4 fuq subajkom tal-aħħar ħanarawhom flimkien. Bravi! Wieħed, tnejn, tlieta, erba. Issa ngħidulhom ċaw l-affarijiet li rajna llum fuq in-numru 4. X'taħsbu? Iva! Tajjeb. Ciao ciao lil-kelb tuturuttu, ciao ciao lil-kwadru tururuttu, ciao ciao lilkom tururuttu, ciao ciao lilkom. Afsu subscribe tuturuttu, subscribe tuturuttu, subscribe tuturuttu, subscribe. Like u share tuturuttu, like u share tuturuttu, like u share tuturuttu, like u share. Saħħaw ciao tuturuttu, saħħaw ciao tuturuttu, saħħaw ciao. Grazzi tfal.